Nilqgħukom lura l-aqwa spettaklu sifraxija ikompli hawnhekk, nixtieq nirringrazzja daw kollha li qegħdin isegwuna anke bħalissa. U aħna waqt il-programm tagħna bħal ma tafu dejjem nagħtu spazju lil dawk l-artisti li jkunu għadhom kemm ilonċjaw, irlaxxjaw anke xi materjal ġdid. U llum mhux binqas, illum għandna lil Jade Mana li proprju sa nkunu qegħdin naraw song ġdida, video ġdid, għall-ewwel darba jkolli ngħid anke waqt il-programm tagħna. Bil-kanzunetta bl-isem ta' Ferħ tal-Miliet. Kif aħna Jade kollox sew? Jiena nsaf tajba, grazzi. Dik il-kumplament tas-serata tajba. Naf li ilkom taħdmu fuq dan il-proġett. Hekk xi tgħidi dwar il-kanzunetta u anke l-video li sa nkunu qegħdin segwu aktar tard. Ekku, dawn l-aħħar xhur ħdimna fuq dan il-proġett, minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Andrew kif ukoll il-Father George Ukar li tawni din l-opportunità u emnu fija. Ferħ tal-Miliet tgħidilna x'inhu veru Miliet u tgħid kemm il-festi tal-Miliet iġibu ferħ magħha. Għalkemm din is-sena ovvjament minħabba ċirkustanzi mhux ħajkun Miliet normali, nispera li b'din il-kanzunetta u bil-mużika inġibu d-bissima fuq ħafna. Dwar il-video mużikali kif ħanaraw neżajnih minn koll. Kollox, m'hemmx żeffina u m'hemmx affarijiet li jirrelataw mal-Miliet. Għaliex xtaqna l-intuħ xejra moderna. Hemm sorpriża żgħira biss. Ejviva. Ejviva. Hija song li ħa tolqot iż-żgħażagħ ukoll u dak kien lan tagħna wkoll. Ovvjament nispera li inġibu d-bissima fuq ħafna minn. Kemm kienet diffiċli li speċjalment kont qed tiġbed dan il-video. U suppost li inti żammejt l-ispirtu tal-Miliet, però ma kienx il-Miliet fir-realtà meta ġbidda l-video. Ekku, tajf li ngħidu jiena l-Miliet inħobbu ħafna, u malli smajt din is-song mal-ewwel daħletni fl-atmosfera tal-Miliet, jiġifieri minn dik in-naħa ma kienx raqsek ta' problema. Fudil mill-ewwel ħadta. Jiena minn hawnhekk ovvjament anke kif proprju għal Jade f'dan in-nuqqas minn żmien li għaddejjin ħafna mill-artisti. Sfortunatament ma tantx kellhom fejn jimirħu, naħseb dan huwa mezz ieħor fejn setgħu l-artisti anke iċ-ċans li jaħdmu u jipproduċu xogħol materjal anke sal dawn iż-żminijiet biex meta wieħed ikun qed isegwi anke b'xandira bħal meta nagħmlu llum waqt The Entertainers. Dan il-video nkunu nistgħu nwasslu messaġġ għal dan il-Miliet li ġejn, ovvjament permezz tal-mużika u l-lirika li miktuba. Il-kanzunetta bl-isem ta' Ferħ tal-Miliet. Ekku. U? Insegwu fl-imkien. Ekku. Ferħ tal-Miliet, insegwu l-video fl-imkien. Thank you.
għamek għandak jem segwejna il-video tal-Miliet kanzunetta ġdida deret propju l-ewel darba l-lum. Waqt il-program tagħna The Entertainers minn hekk ngħidu proset lill-Andrew Zammit għall-mużika lill-Father George O'Carr għall-lirika u l-ġejd ovvjament li qed tinterpreta din il-kanzunetta.